L-interconnector huwa kejbil tal-elettriku li jitpoġġa taħt il-baħar bejn Malta u Sqallija. L-għan ta' dan l-interconnector huwa li pajjiżna ikun jista' jixtri u jbih l-elettriku minn u lejn pajjiżi differenti għaliex il-kejbil ikun imqabbad mal-grid Ewropew. Skont ir-rapport annwali tal-Korporazzjoni Ena Malta, dan il-proġett kellu jkun lest sa tmiem is-sena 2012. Iżda minn dokumenti li tpoġġew fuq il-mejda tal-Kamra it-tlieta filgħaxija mill-Ministru Tonio Fenek, dan il-proġett ser jaqa' lura b'minn tal-inqas sena. Il-Gvern qed jgħid li l-iddiżinjar tal-interconnector se jkun lest sa Mejju tas-sena d-dieħla. Dan filwaqt li l-kostruzzjoni, l-implementazzjoni u l-ittestjar tal-interconnector se jkun lest Ottubru tal-2013, aktar minn sena wara dak li wieħed il-Gvern. Il-timeline qiegħed hemm u sa nimxu ma' dak it-timeline inserraħlek moħħok, onorevoli membri. B'dan l-interconnector Lawrence Gonzi qed jgħid li Malta ser tixtri flok tbieħ l-elettriku mill-Italja li għall-iktar pajjiż li jbieħ elettriku bloli. Fil-jiem li għaddew waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, id-Deputat Nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia kien talab li għandha tingħata spjegazzjoni dwar id-dewmien fit-tlestija tal-interconnector. Jiena ninsisti, Prim Ministru, li fil-estimi tal-Ena Malta ikollna dettaljatament għaliex il-pjanijiet li sa ftit ġimgħat ilu kienu jidhru qegħdin on time issa waqgħu lura. Grazzi. Minħabba dan id-dewmien, il-Power Station tal-Marsa li suppost kellha tingħalaq fl-aħħar tal-2010 se jkollha tibqa' miftuħa sas-sena 2013.